I had a dream the other night. Jien niftakar żmien fejn kienu jgħidulna neħħi dak il-mobile u soċjalizza. Tkellem man nies kemm tiflaħ ħalli kemm jista' jkun. Ma tingħalaqx fik innifsek, illum il-ġurnata dan mhux possibbli għaliex bid-direttivi kollha li ħerġin importanti anzi wieħed joqgħod id-dar li kemm jista' jkun nevitaw dan it-tip ta' kuntatt. U allura tibda tgħid vera wasalna fl-aħħar issa isu m'hemmx tagħmel dwejja kbar kummenti fuq Facebook il-ħin kollu, però dik hija s-sitwazzjoni u nimmaġina li din is-sitwazzjoni ħandumu ftit biex noħorġu minnha. Però allura x'nagħmlu? Niddispraw? Ma tistax tiddispra, speċjalment nies illi normalment iħarsu lejn il-ħajja b'mod pożittiv. U allura l-messaġġ tagħna ta' dan u san illi sfortunatament maħniex flimkien għaliex ma nistgħux laqqas inkunu daqshekk viċin xulxin dalgħodu huwa illi ma ħarsux lejn din is-sitwazzjoni bħala tmiem imma bħala il-bidu ta' futur ħafna isbaħ. Jiena nemmen li d-dinja wara li ħadd tkun għaddiet minn dan kollu se tkun dinja ħafna aħjar, ħafna iktar preparata għal dawn l-affarijiet u allura ma nintelqux mal-kurrent u ngħidu issa li hemm, anzi nużaw dal-ftit ħin illi mhux ftit iżomma tinqattaw daqsxejn mhux ħażin ħin id-dar magħluqin hemmhekk, magħluqin fejn nfusna biex naħsbu u biex insiru aħjar biex ikollna verament la noħorġu minn ġod-djar tagħna futur aħjar u futur il-koll flimkien għax dik hija l-kelma. Għaddejjin minn dil-biċċa xogħol kollha flimkien, m'intomx wieħedkom.